دنيا جديدة للسيف السما والأرض لله بالفعل incantaw Anja tarat il-ħajr nannu lil-mulej. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Iġbana hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum huwa l-ewwel sibt tax-xahar, ħafna nsari jiċċelebraw lill-Omna Marija. Il-bieħ kien l-ewwel ġimgħa tax-xahar, illum l-ewwel sibt tax-xahar lill-Madonna. Illum se niċċelebraw l-quddiesa bit-tifkira ta' Santa Elisabetta tal-Portugal. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Giovanna, Michelangelo u Joe Teuma. Ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna. Bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, bil-ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha. U lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dlubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tnissel il-paċi u tos lil min jagħti x-xhieda tal-imħabba. Inti żejjint lil Santa Elisabetta tal-Portugal bil-grazzja tal-aġeb li taqqad fil-paċi lil dawk li kienu mifruda bit-tilwejn. Bit-talb tagħha tina li aħna wkoll naħdmu ħalli nġibu l-paċi biex nistgħu nissejħu wliedek. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profita Amos, dan jgħid il-Mulej, dakinhar intalla mill-ġdid il-għarix ta' David li sar ħerba waħda u rrakka it-tixrid tiegħu. Nerġa' intellalu dak li ġarraf minnu u nibneħ kif kien fl-imoddi biex huma jirtu il-fdal ta' Edom u l-ġnus kollha imsemmija għalija. Oraklu tal-Mulej li għad jagħmel dan. Araw għad jiġi żmien oraklu tal-Mulej meta min jaħrad jilħaq fuq min jaħsad, min jasar l-eneb jilħaq fuq min jiżra u li nbiex ġdid ikattar mill-muntanji. L-għoljiet kollha ikunu inixxu minnu. Irreġġa l-poplu tiegħi Iżrael għali kien jibnu li bliet mekruda u jamru fihom. Iħawlu id-dwieli u jixorbu l-inbit tagħhom u jxettlu ġonna u jieklu mill-frott tagħhom. U nħawilhom fartom u qatt iżjed ma jenkalgħu mill-art li tajthom. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Il-Mulej Islim ixandar għal poplu tiegħu. Ħanisma' xi jgħid Alla. Il-Mulej Islim ixandar għal poplu u l-ħbieb tiegħu u għal dawk li jafdaw fih. Il-Mulej Islim ixandar għal poplu tiegħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u Islim jitbewsu, il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Il-Mulej ukoll jagħti il-ġid tiegħu u wartna tagħti il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u Islim fuq il-passi tiegħu. Il-Mulej Islim ixandar għal poplu tiegħu. Alleluja.
Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Qalilhom Ġesu: huwa l-mistednin tal-għarus se jsewdu qalbhom sakemm il-għarus ikun għadu magħhom? Imma jasal il-jum meta l-għarus jaħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Ħadd ma jraqqa libsa qadima b'biċċa drab ġdida għax inkella roqa issellet il-libsa u t-tixtrita tikber. Anqas ma jqiegħdu l-inbejt il-ġdejt f'damiġġani qodma tal-ġild għax inkella d-damiġġani jinfaqgħu, l-inbejt jixteret u d-damiġġani jintilfu. Iżda inbejt ġdid jitfgħuh f'damiġġani ġodda u hekk iżommu t-tnejn. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Krist. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qadisa tal-lum. Qegħdin naqraw siltiet mill-ktieb tal-profeta Amos u matul din il-ġimgħa smajna lill-mulej isawwat lill-poplu tiegħu fuq il-festi speċjalment ma jogħġbunejx il-festi tagħkom. Imma Alla mhux negattiv. Ara aħna kultant fenna forsi jkollna xi ftit xi ngħidu ma' xi ħadd nibqgħu sejrin bija. Alla mhux hekk. Fis-silta tal-lum Alla jwiegħed il-barka. Jagħti il-barka. Qed isemmilna ħafna affarijiet. Min jaħrad jilħaq fuq min jaħsad. Min jasal l-għeneb jilħaq fuq min jiżra. U l-inbej ġdejt iqattal mill-muntanji. Alla jiftaħ idejh. Alla jiftaħ qalbu kollha. Lill-bniedem li jiftaħ qalbu għal Alla jagħtih il-barka tiegħu. Is-silta tal-Vanġelu. Għandna din is-silta qasira minn San Mattew. Għalinna San Mattew resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: dan kejf? Aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek Alla jbierek jixxaraw. Il-lewt kienu jsumu darbtejn fil-ġimgħa l-Fariżej speċjalment kienu jsumu darbtejn fil-ġimgħa nhar ta' Tnejn u nhar ta' Ħamis. U ippretendew naturalment dawn bħalma jippretendi kull rabbi li d-dixxipli ta' Ġesu jsumu wkoll. Mhux qishom xalata. U Ġesu iweġibhom. Jgħidulhom huwa l-mistednin tal-għarus se jsewdu qalbhom sakemm il-għarus ikun għadu magħhom għalfejn isumu. Il-lewt kienu jsumu l-Fariżej u d-dixxipli ta' Ġwanni kienu jsumu bħala parti mill-istennija tal-Messija. Is-sam juri is-soddisfazzjon tal-preżent. Maħniex kuntenti, qegħdin nistennew bil-ħerqa il-Messija. Issa Ġesu qed jgħidulhom il-Messija ġie hawn qiegħed jien. Għalfejn għandhom isumu? M'għandhom bżonn. Issa mbagħad isumu aktar il quddiem. Imbagħad it-tradizzjoni tibdel il-ġranet tas-sawm. Kif qed il-lewt kienu jsumu t-tnejn u l-ħamis, imbagħad l-insar jibdew isumu l-erbgħa u l-ġimgħa. L-erbgħa u l-ġimgħa. Insibuha fid-didakka l-ewwel katekiżmu tal-insara. Imbagħad isemmej dawn iż-żewġ paraboli żgħar huwa l-libsa ħadd irranġa biċċa drab ġdida. L-inbej ġdejt ħadd itfgħu damiġġan il-ġodda. X'qed jgħid Ġesu? Ħaġa waħda biss, ħanuża kelma diffiċli. L-inkompatibilità tas-saltna tiegħu.
Jiġifieri jekk tibqa' b'mentalità antika ma taqbilx ma ta' Ġesu. Jekk tibqa' toqgħod tgħid isma' x'konna nagħmlu hekk għax kien ieħor kien hekk u għax hekk ma tistax timxi. Bħal meta jkun hemm kappillan pereżempju, ikun ġo padoċċa jkun miexi sew, imbagħad jinbidel u jiġi wieħed ġdejd u nibqgħu bil-mental għax ieħor kien jagħmel hekk, għax ieħor kien jaħsibha hekk, għax miegħu konna nagħmlu hekk. Ma tistax timxi hekk. Ġesu beda saltna ġdida. Daqshekk. Ġesu beda saltna ġdida. Ħanitkellmu fuq il-qaddisa tal-lum għax qaddisin kbar. Illum qegħdin niċċelebraw Santa Elisabetta tal-Portugal. Din hija qariba ta' Elisabetta tal-Ungerija, żewġ qaddisin kbar. Santa Elisabetta tal-Ungerija. Ġigant. Ejwa. U dejn twildet f'Aragona fi Spanja u ta' 12 sena żewġuha. Kellha żewġ titfal. Ir-raġel tagħha l-ewwel kien mur tajjeb, kien jibni l-iskejjel, l-isptarijiet, jgħin il-foqra. Imma mbagħad fil-ħajja privata tiegħu kien diżastru. L-reġina kien jitradija, kien imur ma' nisa oħra. U dejn Santa Elisabetta tal-Portugal kienet tuħu paċenzja, kienet trabbiglu it-tfal illeġittimi, kienet apostlu tal-paċi dejn Santa Elisabetta tal-Portugal, apostlu tal-paċi. Ħadmet ħafna biex ġib il-paċi. Biżjed ngħidilkom li darba kienu ħaġliet il-missier u t-tifel tiegħu, Alfonso. Kienu ħajġildu. Għalmaw l-armati kontra xulxejn. U din Santa Elisabetta qabdet żiemel u marret bejnietom bissa li fida. U bekk evitat ħafna tixrid tad-demm. Kienet messaġġier tal-paċi, ħajjita kollha kienet iġġib il-paċi. Ħadmet ħafna, soffriet ħafna, edukat sewwa lill-ulieda, ħadmet għal pajjiża, mietet bħallum l-4 ta' Lulju tal-1336. Kważi 300 sena wara marra jaqilgħu il-ġisem tagħha u jsibuh intatt. Isibuh intatt, waħda minn dak il-qaddisejn ġisimha intatt qisu għadu ħaj. Għaraftej. Nitolbu l-qaddisa biex ħanu wkoll inkunu messaġġiera tal-paċi. Aħna niftakru llum fil-ħidma ħerqana ta' Santa Elisabetta tal-Portugal biex taqqat fil-paċi dawk li kienu mifrudin minn xulxejn. Nitolbu lil Alla l-grazzja ta' slim u l-paċi għalina, għal pajjiżna u għad-dinja kollha. Wettaqmu lej il-Knisja tiegħek fil-ħidma tagħha biex twassal is-slim ta' Kristu lil bnedmin kollha ta' rida tajba, nitolbu. Dawwal il-fema ta' kull min għandu xi seta' f'pajjiżna u fid-dinja biex qatt ma jagħmel xejn li jkun jista' jġib inkwiet u firdiet fost il-bnedmejn, nitolbu. Għamel li dawk li huma miġġeldejn jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li huma mifrudin minn xulxejn jerġgħu jingħaqdu flimkien. U dawk li huma edewwa ta' xulxejn jagħmlu l-paċi, nitolbu. Daħħal fis-satna tiegħek lil dawk li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa Ġovanna u l-oħrajn, u lil dawk kollha li fid-dinja ħabirku għaslien u l-paċi fost il-bnedmejn, nitolbu. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fost il-mażulin tiegħek, nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-kol biex nkunu strumenti tal-paċi tiegħek, nitolbu. Ismana. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum,
Nitolbuk għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom, għal dawk li għaddejn minn mumenti diffiċli fil-ħajja. Nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej għal-familji kollha tagħna, speċjalment għal-familji fejn hemm l-inkwiet, fejn hemm in-nuqqas ta' ftehim, fejn hemm l-infedeltà. Mulej għati il-paċi u l-barka tiegħek lill-familji kollha tagħna nitolbu. Nitolbuk għal dawk il-vittmi tal-Venezuela, nitolbuk għall-laqda fil-Knisja, speċjalment fuq il-kwistjoni ta' Lefebvre, tajjeb, u nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox. Għat-talb ta' Santa Elisabetta tal-Portugal, għatina li l-koll flimkien naħdmu għal paċi f'pajjiżna u fid-dinja. Ħalli tassew inkunu nistgħu nissejħu wliedek bi Kristu Siedna. Mbjergen mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubiet tal-ħolqien s-sedin frott tal-ark u xhur il-bniedem li minnu jisser għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbjergen mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubiet tajt tal-inbit li qegħdin nofru frott tad-dilja u xhur il-bniedem li minnu jisser għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qawna mulej u nunitnu quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li servin nofru. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba bla qies ta' ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' Santa Elisabetta tal-Portugal. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixtaq infaħru lilek għall provvidenza tiegħek tal-ħaġeb. Għax bija interġa' sejjaħ lill-bniedem għal dosija li fija sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giovanna, Michelangelo u Joe Tewma li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' Santa Elisabetta tal-Portugal, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jerġu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnate, ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dlubietna bħalma nafru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li jinti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna rina. Tal-Spiritu Santo tal-Elettin, tal-Ġisem bid-dem għat-Nistien, eħles danu l-ħaruf talla, danu li jnaħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu Faris.
Ejnu bil-wifa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara tqarbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej inti ġedditna bil-misteri qaddisa tiegħek. Mexxina wkoll bl-eżempji ta' Santa Eliżabetta tal-Portugal li qimet lilek ktieba bla qiegħda u għamlet il-ġid lill-poplu tiegħek b'imħabba li ma bħala. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet lil Madonna ta' Pino, nitolbu għal bżonnijiet u l-intenzjonijiet tagħna u nitolbu wkoll għal persuni li nixtiequ niftakru fihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-Marija